Il-kumpless ta' San Vincenz de Paul kompla jissaħħaħ permezz ta' tlestija ta' rinnovar totali ta' żewġ swali ewlenin, St. Francis I u St. Francis II. Dan l-investiment totali ta' €1,600,000 ġie inawgurat mill-Ministru għas-Saħħa Joe Etienne Bela u s-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Malcolm Paul Agius Gallia. Dan il-proġett kien immirat biex is-swali jiġu trasformati f'ambjent modern, komdu u adattat għal ħtiġijiet tal-lum. B'dan jinkludi kmamar akbar, aktar dawl naturali, sistemi tal-ilma u elettriku ġodda, kmamar tal-banju privati u iżjed aċċessibbli kif ukoll sistema ġdida ta' ossiġnu f'kull kamra. Ix-xogħlijiet kienu jinkludu sistemi ġodda ta' arja ikkundizzjonata u ventilazzjoni, nerskol sistema ta' emerġenza fost l-oħrajn. Il-Ministru Abela faħħar il-ħidma li qed issir li bija qed tiġi żgurata kwalità ta' ħajja aħjar favur l-anzjani. Okkażjoni sabiħa għaliex ingħalaq iċ-ċiklu ta' diversi snin fejn issa kull sala ġewwa dan il-post vast issa hija tista' tgħid ġdida, rinnovata, air condition systems, ossiġenu, l-art, is-saqqa fil-ħitan. Ovvjament il-bini ma jagħtix kura, jiena dejjem nirringrazzja lill-ħaddiema tagħna li hawnhekk joffru kura li tisboq kull tip ta' kura oħra f'dan is-settur fir-reġjun tagħna fil-Mediterran. Is-Segretarju Parlamentari Agius Gallia sostna kif dawn l-aħħar snin San Vincenz de Paul ra investiment rekord fejn mhux biss żdiedu s-servizzi imma wkoll saret trasformazzjoni sħiħa tal-kumpless. Qed nitkellmu fuq investiment ta' €1,600,000, fil-verità wkoll għandna wkoll ħafna xogħol li sar ukoll b'ħafna ħaddiema li għandna hawnhekk, għax hawnhekk għandna tim tal-maintenance b'saħħtu ħafna, b'ħafna speċjalizzazzjoni differenti, b'ħafna snajja differenti u jiena kbura ħafna li wkoll nagħmlu ħafna xogħol aħna stess. Issa ħanħarsu l-qoddim ħalli nkomplu naħdmu wkoll fuq il-manteniment tal-isptar kollu.